L-Istat għandu jerfa' r-responsabbiltà. L-Istat falla milli jipproteġi lil Daphne Caruana Galizia. Din kienet il-konklużjoni prinċipali li ħarġet mir-rapport tal-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Ir-rapport voluminus jitfa' r-responsabbiltà għal qtil tal-ġurnalista fuq il-Gvern u l-Pulizija u qal li n-nuqqasijiet gravi tal-amministrazzjoni pubblika iffavorixxew il-ħolqien ta' impunità li seta' iffaċilita l-eżekuzzjoni ta' dan ir-reat. F'konferenza tal-aħbarijiet li sejjaħ fid-dawl ta' dan ir-rapport il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Prim Ministru Robert Abela irid jgħidilna min se jerfa' ir-responsabbiltà ta' dan kollu. Robert Abela għandu jgħid min se jerfa' din ir-responsabbiltà għal dan in-nuqqas ta' azzjoni. Issa mhux aktar iż-żmien tal-kliem, issa mhux aktar iż-żmien tat-tagħlim biss, issa wasal iż-żmien tal-azzjoni vera. Bernard Grech qal li Abela ma jistax jibqa' mċappas mal-predeċessur tiegħu. Fl-2016 Joseph Muscat żamm lil Konrad Mizzi u Keith Schembri madjulu. Meta fl-2017 feġġew l-allegazzjonijiet tas-17 Black, baqgħu il-kol jipproteġuhom. Baqgħu il-kol janquhom. Baqgħu il-kol jgħinuhom. Inkluż Robert Abela. U insista li Robert Abela irid jinqata' minn ma' Muscat. Għandu jammetti wkoll li Joseph Muscat wassal lil pajjiżna f'dan l-istat. Robert Abela għandu jammetti li dan huwa il-legat ta' Joseph Muscat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li nuqqas ta' protezzjoni li ngħatat Daphne Caruana Galizia u l-kritika qawwija li kienet issirila kienu kruċjali biex seħħ dan l-assassinju. Il-politiċi tal-gvern stess dawk li suppost jipproteġuna dawn iffaċilitaw dan l-qtil makabru. Bernard Grech irrefera wkoll għal dak li qal ir-rapport dwar is-sens ta' impunità li nħolqot fil-pajjiż. L-impunità li tfisser li minn Kastilja tista' tfixkel investigazzjoni fuq qtil. L-impunità li tniġġes kull sens ta' ġustizzja li jippretendi u li għandu dritt għaliha kull ċittadin. Fir-rapport il-bord tal-inkjesta magħmul mill-imħallef emeritu Michael Malija, il-Prim Imħallef Emeritu Joseph Said Pulicino u l-imħallef Abigail Lofaro qal li l-Gvern għandu jieħu l-passi kollha sabiex jassigura li l-Istat jirrikonċilja mal-familja tal-ġurnalista assassinata u jagħti bidu għal fejqan ta' ġerħa gravi u traumatika li minna għadda u għadu qed jgħaddi il-pajjiż.